Kienu diversi reazzjonijiet dwar il-budget 2019 bil-GRTU tajt li l-budget kien nieqes mill-verità u ma jirriflettix kemm kibret l-ekonomija. Fl-opinjoni tal-GRTU rajna pożittiva proposta li għamlet il-GRTU stess li tikber l-iskema li wieħed ikun jista' jieħu pensjoni privata. Jiġifieri fejn inti għandek il-pensjoni tal-gvern, hemm skema ta' inċentivi li inti tinkoraġġik biex tieħu pensjoni oħra barra dik tal-gvern. Kieku konna l-Ministru tal-Finanzi konna nippruvaw inkunu aktar kreattivi. Rajna li dal-budget sfortunatament kien nieqes ħafna mill-kreattività. Reazzjoni oħra kienet dik ta' l-MHRA jitkellem il-kap eżekuttiv Andrew Aġus Muscat. Proġetti ġodda fejn jidħlu l-embellishments fost oħrajn, pereżempju ġo Paċeville, ġo Xlendi, Marsa Xlok u anki Birżebbuġa, forsi konna nistennew li naraw xi titjib ukoll anki fiż-żoni ta' Buġibba. Tkellem magħna Josef Vella, il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers. Kien hemm huwa li jindirizza s-sitwazzjoni tal-pensjonanti, mhux fit-totalità tagħha ma prova jindirizza biċċhom il-pensjonanti. Proposta oħra tajba hija il-mediċina għal persuni li jbagħtu bil-kanser, proposta tajba li kompla bil-mezzek bl-ħlas għall-istudenti. Dan huwa budget li prova jindirizza pockets tas-soċjetà, però bħala pjan fit-tul ekonomiku ma provdinniex il-lejla. Sodisfazzjon għal General Workers Union kif jisostni s-Segretarju Ġenerali Josef Buġejja. Bħala ħaddiema ovvjament waħda mill-ikbar sodisfazzjonijiet tagħna huwa t-tieni ġurnata lif għal tneħħija tal-public holidays li kienu jaqgħu is-Sibt u l-Ħadd li ovvjament ħatejn iktar ħaddiemhom biex jaqattaw ħin mal-familji tagħhom. Hemm diversi miżuri li daħlu li proponiet il-Workers Union ħajġu implementati s-sena d-dieħla. Waħda mill-miżuri għal qalbna żgur barra tal-festi pubbliċi hija s-sussidju tal-kera u l-miżuri soċjali li ħajnataw għal housing soċjali. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia. L-ewwel nies seta' jħares iktar fit-tul. U t-tieni naħseb seta' kien hemm iktar enfasi fuq l-edukazzjoni. Il-budget tal-gvern iktar lok fej jista' jimmanuvra għaliex għandu surplus allura m'għandux għalfejn joqgħod jinkwieta li jaqaf xi deficit u nerġgħu mmorru fl-excessive deficit procedure. Sandro Ketkuti, il-President tal-MDA, bir-reazzjoni tiegħu. Sodisfatt ħafna li l-proposti li għamilna fil-passatu li kienu ntlaqgħu fosthom l-inċentivi tal-first time buyer, tas-second time buyer min jixtri dara u dex u oħrajn li dawk reġgħu ġew imġeddin għal din is-sena. Rajna wkoll il-budget jindirizza proposti li għamlet il-Property il-Malta Developers Association fejn tidħol Private Public Partnership u Affordable Housing u proposti oħrajn fejn tidħol affordabilità. Aħna nħossu bħal MDA li l-minimum wage għadha baxxa u kellu jkun hemm iktar sforz biex dik il-minimum wage tingħata il-kumpens xieraq li jixraqlu il-ħaddiem Malti. Il-GTA ukoll b'reazzjoni jitkellem il-kap eżekuttiv Joe Muscat. Fil-waqt li ma rajniex miżuri fiskali, rajna imbagħad u tħabbru miżuri li jtejbu l-prodott turistiku għawċi. Fost dawn semmew l-implementazzjoni tal-master plans ta' Xlendi u Marsa l-Forn, kif ukoll il-bini tal-breakwater ta' Marsa l-Forn. Semmet ukoll il-bidu tal-bini tal-Gozo Aquatic Center, illi aħna nemmnu li ser tejjeb il-prodott turistiku għawċi, kif ukoll ser joħloq niċċa ġdida fis-settur turistiku dik il-niċċa ta' turizmu sportiv. Marco Bonici minn Forum. Mill affarijiet li stennejna aħna pereżempju hija x'tib ta' għajnuna ħajkun qed jingħataw l-iskej indipendenti. Aħna nafu li bil-ftehim settorali li għamilna f'Diċembru li għadda mbagħad il-ftehim kollettiv ma' iskej tal-Knisja, l-iskej indipendenti qegħdin jaqgħu lura. Il-Union for Professional Educators Voice of the Workers qalet li f'dan il-budget bqajna ma smajniex inċentivi biex iż-żgħażagħ ikunu nkoraġġuti jibdew il-professjoni vokazzjonali tat-tagħlim u dan in-nuqqas ta' viżjoni mill-Gvern se jżid il-pressjoni li l-għalliema preżenti diġà għandhom fuqhom. Jitkellem Kevin J. Borg f'isem il-Kamra tal-Kummerċ. Wieħed irid jara iktar fid-dettall tul il-ġranet li ġejjin l-estimi biex inti tara daqsxejn waħda tqabbel it-taxxi l-ġodda kemm biħsibu jdaħħal il-Gvern minn sena l-oħra hemm qabża Minister żball ta' xi 300 miljun kull sena for the next 3 years u wieħed
allura jrid javalwa minn fejn ġejjin eżattament din id-differenza u jekk hux ħatkun fuq il-business lokali, business barrani u jekk ikun jista' javalwa b'mod aħjar il-fejn miexi il-fiscal policy tal-gvern. Joe Borch fisem GBC Kamra tal-Kummerċ Awċija. Il-kustjoni tal-pasterji li għandha tgħin jien mill-lum il-ġurnata l-Go Channel minħabba n-numru ta' passiġġieri u ta' karozzi li qed jaqsmu qiegħda at a saturation point. Tiġri ħsara u m'għandniex biex naħdmu. Allura nemmnu li għandha ssir pressjoni biex raba ferri tkun ma jidhirx li jistema' xejn fil-budget dwar dan. Reazzjoni miż-żgħażagħ Michael Piccinino fisem il-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Batu kien affarijiet oħra li ħassejna illi kellhom ikunu fil-budget u mhumiex ħassejna li kemm nuqqas eżempju fejn tidħol is-saħħa sesswali illi kien hemm forsi sejna kien hemm iktar proċedura fejn tidħol biex issir strateġija ġdida. Ħassejna wkoll illi għandu issa speċjalment illi daħal il-vot 16 u ħafna iktar ġittijiet oħra żgħażagħ ta' 16 sena, ħassejna li kien wasal iż-żmien li l-anomalija li żgħażagħ ta' 16-17 sena aħalsu l-ennaj il-bolla u di ma toċċa l-pensjoni ħassejna d-ġanda tiġi riżolta u ħassejna d-zappuntati li di mhijiex. Min-naħa tagħha l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel MUMN awgurat li s-surplus li l-Gvern ħabbar li għandu fil-budget jissarraf f'aktar investiment fil-qasam tas-saħħa, partikolarment biex tiġi indirizzata l-problema ta' nuqqas ta' professjonisti fosthom l-infermiera u social workers.